Live min studio wieħed ta' 1HD jiena Karl Stanju Navarra. Hawnhekk jibda Pjazza. Insemmilkom sinjuri nilqakom għal-programmi ħor mis-sensi la Pjazza l-lum 23 ta' frar 2017. Kif sajtu taraw forsi mill-ewwel aħbariet li daħlu lejla li kienem l-Aġenzija Internazzjonali tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu Standard & Poor's li konfermat il-rating BB- tal-EN Malta fil-waqt li qalet li temmen il-futur tal-korporazzjoni huwa wieħed stabbli. Biex nitkellmu dwar dan il-riżultat li nkiseb mill-korporazzjoni EN Malta għaliex issaħħaħ ukoll il-management tal din il-korporazzjoni kif ukoll kien hemm ċertifikazzjoni mingħajr tal-Standard & Poor's illi l-qalba għall-gass kienet l-aħjar għażla politika u ekonomika li se tisir għall-pajjiż. Għandi miegħi nilqab sodisfazzjon il-chairman tal-jew il-kap eżekuttiv tal-EN Malta, l-inġinier Frederick Azzopardi. Nsellimlek. Nsellimlek. Nhar darb'oħra ġibni kaw din id-darba mhux fuq tuħ tad-dawl imma għall-inqas fuq riżultat pożittiv mingħand Standard & Poor's. Naħseb li l-lum kien riżultat pożittiv immens, naħseb huwa riżultat ta' snin ta' ħidma, l-aħħar tliet snin ta' ħidma, fejn jikkonfermaw il-rapport jikkonferma li kellna pjan tal-enerġija li ġie mfaħħar u li qed jgħidu issa wasalna fl-aħħar fażi tiegħu biex dan jitwettaq. Imma qed jgħidu wkoll li issa l-EN Malta qed jaraw li hija sostenibbli. Hija profitabbli, sostenibbli u għal daqstant naħseb dan huwa l-aħjar ċertifikat li se joħroġ illum minn din il-kumpanija. Politikament jew ekonomikament se tikkritika korporazzjoni, però ħafna hemm dawk hemm barra ma jifhmux forsi l-importanza ta' kumpanija bħall-EN Malta għall-ekonomija kollha kemm hi tal-pajjiż. Għal daqstant għalhekk ċertifikazzjoni bħal dan huwa ċertifikat importanti mhux biss għall-kumpanija jew il-korporazzjoni iżda għall-pajjiż. Bħala kumpanija il-majority shareholder tagħha huwa l-gvern. U għalhekk minn dejjem kienet, bħal meta kienet anke korporazzjoni, kienet tiddependi anke mill-gvern fejn jidħlu anke garanziji, eċetera. Illum daw qed jonqsu. Allura d-dipendenza bħala kumpanija illum fuq il-gvern qiegħda tonqos. Fil-waqt li jibqa' il-majority shareholder, imma d-dipendenza fuq il-gvern qed tonqos. U għal daqstant fil-waqt li forsi qabel kienet problema ħansejħilek għall-pajjiż, naħseb illum l-EN Malta li hija profitabli naħseb hija riżors anki għall-pajjiż tagħna. Mela ħa niġu issa għall-motivazzjoni wara dan ir-rating minnaħa tal-Standard & Poor's. Fir-rapport ippubblikat illejla qal ukoll li l-pjan tal-gvern li jaqleb in-power station li taħdem bil-heavy fuel oil għal waħda li taħdem bil-gass kienet deċiżjoni fi triq it-tajba. Iva, il-pjan tal-enerġija li kellu l-gvern u li twettaq kważi kollu issa mill-EN Malta kien jinkludi primarjament ukoll il-qalba mill-heavy fuel oil għall-gass. Kien jinkludi ħafna affarijiet, imma kif qed tajjeb qed tgħid inti, il-qalba għall-gass kien wieħed mill-elementi ukoll importanti li anki bħala aġenzija rat u kien importanti anki biex l-EN Malta tqum fuq saqajha. Bħala aġenzija tajtu ukoll illi dan il-pass wassal biex l-EN Malta tiffoka issa fuq it-TTIP fil-effiċenza ta' sistemi tagħha ta' distribuzzjoni. Jiena semmejt lillum l-EN Malta hija sostenibbli. Sostenibbli u profitabbli. L-EN Malta mhux qed iżżomm il-flus għaliha. L-EN Malta investiet, qed tinvesti u ħad kompli tinvesti. Biex ikollha return il-qudiem. Tinvesti fis-sistema tad-distribuzzjoni, inutli jkollok kumpanija profitabbli imma mbagħad is-servizz ma jkunx tajb il-konsumatur. U naħseb li l-EN Malta wieħed mill-lanijiet tagħha wkoll hija li tara li tkompli ssaħħaħ is-sistema tad-distribuzzjoni, infaqna l-miljuni u jien nista' ngħid li infaqna kważi 80 miljun u se nkomplu aktar qed ninvestu fis-snin li ġejjin. Semmiet ukoll anki bħala rapport li hemm żieda fid-domanda tal-enerġija għalija. Ekonomija tagħna qiegħda tikber u spiss ninsew l-importanza ta' kumpanija l-EN Malta illi trid tipprovdi hi għat-tkabbir ekonomiku li għaddej, jiġifieri iktar fabriki jaħdmu, iktar dawl jintuża fil-wienet, insomma, fl-inġeni.
l-Enel Malta hija kruċjali għal dan is-suċċess ekonomiku. Ekku, il-rapport isem żewġ fatturi jew żewġ elementi importanti li kontribwixxew għaż-żieda fid-domanda fosthom it-traħis tal-kontijiet ta' tariffi u anki t-kabbir ekonomiku li kien hawn fl-aħħar sentejn tlieta. Jiġifieri dan kollu ovvjament qed jgħid iktar pressjoni fuq l-Enel Malta għax meta tiżdied id-domanda aħna rridu naraw kif niġġeneraw dik id-domanda bil-permess tal-tanka power station ġdida, imma wkoll rridu naraw kif dak l-elettriku nwaslu fid-djar. U qegħdin ninvestu, għadni kemm semmejt bejn 80 kważi sanka 100 miljun investiment fis-sistema ta' distribuzzjoni. Ġifieri l-Enel Malta naħseb li mhux biss għamet fuq saqajja, mhux biss wetqet il-pjan tal-enerġija li jinkludi fost oħrajn li semmejt inti ma jinkludi wkoll tnaqqis dak li serq tal-elettriku. Illum sirna aktar effiċjenti, tfejna impjanti antiki li apparti li ħamġu kienu impjanti li jieħlu ħafna, il-generation cost tagħhom kienu għoli. Allora il-pjan kollu li nista' ngħid b'sodisfazzjon wasalna fl-aħħar tiegħu u din is-sena nistgħu ngħidu kunu għat-taqnieħ. Dan il-pjan apparti li għat-taqnieħ ġi konfermat li ġab l-Enel Malta fuq saqajja. Għawek għedna raw il-filmati tal-wasta tal-famuż vapur tal-gas li issa u għatjeprovdi il-gas għall-impjant il-ġita dell-Imara, ma nafxie diġa, u fil-fat rajna diġa kien wasal Malta vapur li forna il-gas likwidu l-dan il-vapur li sa' floating storage temporanju, sa' kemmu bat ovvjament jisiru l-preparamenti u l-arranġamenti għal-pipeline tal-gas li ftit tal-ġimmati, ftit tal-jimilu, għanzi konna għawek bil-mistiden speċjali bl-iskopi li spiegalna il-proċedura li għaddeja palissa kien mal-autoritajt għallin biex jinaħar ġu l-permessi biex jibda l-xogħol fuq dan il-pipeline, però dan il-vapur issa ħajfisser ukoll differenza kbira li minn hawn u ftit ħin oħra se nixtiegħu it-turbini li waslu l-provvista. Nista' ngħid li mhux minn hawn ftit ġenerat oħra nixtiegħu, imma mhux hawnlin. Mhux hawnlin diġà. Illum aħna qegħdin nitkellmu diġà bdejt ġejja enerġija kemm mid-Delemara 3, dik li kienet magħrufa bħala l-BWSC, fejn erba' magni minnhom inqalbu għall-gas, imma anke mill-power station ġdida, u aħna bħala Enel Malta diġà bdejna nirċievu l-enerġija minn hemmhekk peress li l-impjanti qed jiġu kummissjonati. Ukoll irridu nsemmu l-fatt fuq differenza li għamlet il-kumpanija ċiniża Shanghai Electric li issa huwa azzjonarja minoritarju fi dan il-kumpanija u li ovvjament għamlet differenza li permezz tax-xiri tal-azzjonijiet f'din il-kumpanija ittaffa ħafna l-pis tad-dejn li kellha din il-korporazzjoni, din il-kumpanija. Bla ebda dubju naħseb li l-investiment ta' Shanghai Electric Power kien importanti għax ta' dak l-injection fej jidħol anke kapital. Ġifieri huma ovvjament investew. Imma naħseb li kien proġett li nista' ngħid li ma kienx faċli li inti ovvjament għandek żewġ kulturi differenti, il-Maltin u anke ċ-Ċiniżi li jaħdmu flimkien, imma naħseb li huwa proġett li rnexxa. Tgħallimna flimkien kemm aħna minnhom u huma minna u naħseb li l-proġett ta' bejn il-Gvern Malti u Shanghai Electric naħseb li fl-Enel Malta ħadem u ovvjament ir-riżultati jikkonfermaw dan. Kif qed taħdmu bħala inġiniera, bħala board, flimkien ma' Ċiniżi, kif għaddej ix-xogħol? Fil-management, fit-tim tal-management għandna rappreżentanti min-naħa tal-SB ta' Shanghai Electric Power, nista' ngħid li naħdmu tajjeb ħafna, nikkomunikaw kemm f'dak li huwa teknika kif ukoll f'dak li huwa finanzi u naħseb li qed naħdmu tajjeb ħafna. Mhux biss bħala Enel Malta, imma aħna rridu nifhmu wkoll li Shanghai Electric Power għandhom il-majority shareholder fej jidħol l-impjant ta' Delemara 3 u anki hemmhekk bħalma din nikkomunikaw tajjeb mal-elektrogas, qed nikkomunikaw tajjeb ukoll mal-Shanghai Electric Power fej jidħol ukoll ġenerazzjoni tal-elettriku. Ħa nisimgħu l-kumment issa tal-Ministru Konrad Mizzi li ovvjament irreaġixxa anke għal dak li għandu x'qasam mal-politika sa madwar din l-aħbar pożittiva rigward Standard & Poor's u l-kumpanija Enel Malta. L-SMP għal-ħames darba tat assessment pożittiv l-Enel Malta u l-turnaround plan li aħna fassalna u qegħdin nimplementaw. Ikkonfermaw ukoll it-tariffi għenu ħafna lill-ekonomija ta' pajjiżna u għal daqstant kellhom effett pożittiv fuq il-familji u n-negozji kollha. Ikkonfermaw ukoll ħtieġa tal-power station il-ġdida fejn qalu li hija bżonn juża minħabba iż-żieda fil-kapaċità u d-domanda tal-enerġija ġew pajjiżna. Jina kont kuntent mod partikolari li l-S&P taw upgrade li l-Enel Malta f'dak li jindu xaqsam ma' management u governanza. Dan huwa ċertifikat importanti
u jirrifletti wkoll il-viżjoni li kellu dan il-gvern biex ġewwa l-Enemalta jdaħħal ix-Shanghai Electric Power bħala partners tiegħu. Dak kien il-Ministru Konrad Mizzi, inġinier, ftit tal-jimilu, inti kontaw preżenti mħabba li Malta spiċċat biqgħet uħta provista tal-elettriku, ovvjament għax konna qegħdin nirċievu l-enerġija permezz tal-interconnector mill-Italja. U ovvjament l-argument li qam li speċi ta' isma' ma nistgħux nidependu biss fuq il-provista li ġejja mill-interconnector għandna bżonn il-ħtieġa ta' mix bejn l-interconnector u l-gas, eċetera. Ovvjament ma nafx jekk inti jew nisti jekk blewx investigaw dan it-tuħ u jekk hemm xi miżuri oħrajn bl-iskop li ma jiriġux ir-repetuti inċidenti bħal dan. Meta jkollna inċidenti bħal dan dejjem jiġu investigati, ġi investigat, anke ħad nazzjoni tlajn anke l-Italja fejn mal-partners tagħna Taljan li minn għandhom qegħdin niġu suppliti bl-enerġija, tkellimna magħhom u ħadna dawk il-miżuri neċessarji biex inċident simili ma jerġax jiġri fil-futur. Imma bla ebda dubju għandna bżonn li jkollna mix ta' enerġija kemm minħa tal-gas li tkun prodotta lokalment kif ukoll permezz tal-interconnector u naħseb li din il-mix kif semma anki l-Ministru hija importanti biex tassuraw security of supply. Naħseb li forsi ma nafx insemmi punt importanti wkoll li semmi wkoll il-Ministru li kellna upgrade fejn jidħol management u governanza u naħseb hawnhekk importanti li nirringrazzja l-ħaddima kollha tal-Enel Malta. Finalment il-pjan fil-waqt li kien moħħ mitajjeb bħala pjan, imma kienu l-ħaddima tal-Enel Malta li wettquh. U jiena naħseb li għamu għall-okkażjoni ma kienx pjan faċli, ma kinux tliet snin faċli, imma jiena naħseb li illum l-ħaddima tal-Enel Malta għandhom biex ikunu kburin li jiffurmaw parti mill-kumpanija li rnexxiela tkun fuq sajja. Nara ebda dubju. L-aħħar mistoqsija tiegħi. Issa li inti semmejt li diġà l-BWC qiegħed jopera u jagħti l-provvista permezz tal-gas, issa x'inhu biex jiġi x'hemm waħd fadal issa biex il-proġett kollu jkun komplut u issa anke permezz tal-elettrogas nibdew niproduċu l-enerġija bil-gas. Ekk il-BWC erba' magni, nofs il-magni ġew konvertiti fil-ġranet li ġejjin se jibdew l-aħħar erba' magni konvertiti fil-waqt li d-delim ara for il-power station il-ġdida qed tiġi kummissjonata bħalissa. Hekk kien hemm momenti fejn qed tituna ammont ta' enerġija u kien hemm momenti fejn qegħdin isiru anke ċertu testijiet. Għaldaqstant aħna nikkalkulaw li sa ftit ġimgħat ftit xhur oħra kollox ikun qed jaħdem u anke l-fażi ta' commissioning ikun għadda. Nista' ngħid li waqt il-commissioning stage aħna xorta se nkunu qegħdin nieħdu enerġija minn hemm u qegħdin niddependu mill-power stations il-ġodda. Mela, inġinier Frederick Azzopardi, grazzi ħafna tal-li kont magħna bħala kap eżekuttiv tal-Enel Malta u nselmu wkoll il-ħaddiema kollha tal-Enel Malta li ovvjament dan is-suċċess ukoll huwa kif spjega l-kap eżekuttiv dovut lilhom illi ħadmu bl-għeda matul dawn l-aħħar tliet snin biex iġibu l-kumpanija fuq saqajja u jerġgħu jgħidu għall-kredibilità li kien jistħoqha. Se nieħdu pawża ftit sekondi li ġur lura u nitkellmu dwar il-MCAST u sensiela ta' korsijiet part-time li kienu introdotti. Pa' magħna. OSS Orthopedic Sleep System Offerti imbattibbli sal-aħħar ta' frar. Recliners motorizzati ta' kwalità superjuri, b'żewġ muturi kompluti bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Sodot motorizzati kompluti bis-saqqu tal-latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Kumdità assoluta.
saqqiet matrimonjali ta' kwalità superjuri, aktar lussużi bi prezzijiet fenomenali, kif ukoll bed frames bi prezzijiet li ma jitwemmnux. Look at me, Thomas! Even here you have to bounce. Ċempel issa fuq 213471223 għal Malta, 215617 għal-Għawdex, jew żur is-sit tagħna www.oss.com.mt. U tinsiex, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonna Tommaso. Siete u sed, boy! Are you sleepy, need a bed? Perfect comfort straight ahead. OSS. Comfort at its best. Sfin, drama u mużika għal-kull età. It-Teatru Manuel għal-kalendarju kulturali tiegħek. Għal iktar informazzjoni biex tixtru l-biljetti, morru teatrumanuel.com.mt. Matul dawn l-aħħar 14-il sena, Licorice takom l-opportunità li tgawdu uħud mill-isbaħ postijiet fid-dinja. Esperjenzi li bidlu l-ħajja ta' ħafna nies li kienu parti minn din l-avventura. Tirritorna l-akbar avventura għat-tirrakkontata fit-televiżjoni Maltija. Licorice, mit-tnejn, 3 ta' April fuq 1. Nilqakom lura għal-programm Pjazza, wasalna fit-tieni parti ta' dan il-programm u se nitkellmu dwar l-MKS tal-Ixfilib li għaddew tnedew mhux anqas minn 300 kors part-time ġdid. U dawn il-korsijiet part-time huma ntiżi għal persuni ta' 16-il sena il fuq bl-iskop li jaqbdu tema jew suġġett jew kwalifika partikolari li jista' jgħinhom fl-avvanzament tal-karriera tagħhom jew fl-istudji tagħhom jista' jagħmluha kontemporanjament. Iżda interessanti u l-fatt li hemm sensila ta' korsis li jappellaw għal diversi tipi ta' nies u diversi hobbies ukoll li jista' jkun hemm fost in-nies hemm barra li jista' wkoll jindukraw dak il-hobby tagħhom permezz ta' tagħlim aktar avvanzat. U biex nitkellmu dwar dan għandi miegħi fl-istudio lil Stephen Vella li huwa l-kap tal-Kulleġġ Tekniku u se jieħu ħsieb ukoll il-korsijiet part-time minn issa l-quddiem, kif ukoll lil Miguel Taljana li huwa Kummissarju Kultura Divertiment fi dan l-MKA, stuċek. Inselima, inti għat kellek studenti l-bsuda, għasek polit? Mux ħazin, ta' s-sotu iġu, piuttas mux ħazin, ma' nix ingerru. Mela, ħanġu għal dawn il-korsijiet, għaxdan huma vera interessanti, 300 kors part-time. Issa, jienet, għal dawk li għandhom 16-il sena għal fuq, jistaw ikunu kol adulti, uxek? Iva, fil-fat l-ammonta nisanka li jirrekorru għal dawn it-tip ta' part-time courses, ivarjaw ħafna fil-flejġ tagħhom. Ta' kull sena jkollna anke dawk il-pensjonanti li jixtiequ li jerġgħu jirritornaw lura u l-bankiet tal-iskola. Iva, għaliex minħabba l-fatt li għandek ammont ta' courses li huma hobby. Allura hemmhekk ħassib ħafna nies li jinteressaw ċertu aspetti partikolari. Iżda mbagħad għandek il-korsijiet l-oħrajn li huma kkreditati wkoll li jiġu f'livelli differenti jibqgħu tilgħin anke għall-masters. Fejn wieħed imbagħad allura jidħol fl-erja li hija iżjek professjonali u wieħed hemmhekk allura ħajkompli għall-karriera tiegħu. Allura xi ftit differenti minn dawk li qegħdin jiġu iktar appjaċere minn li għal dawk li ħajtlu b'intenzjoni partikolari biex jistudjaw għall-futur tagħhom. Ti mhux l-ewwel darba li tissir? Le. Kemm bejwet wieħed huwa l-intake normali? Ara, matul l-aħħar 3 snin ġi kalkulat li kien hemm madwar 17,000 student u studenta li daħlu f'dawn it-tip ta' courses. Ġifieri qed jidhru li n-numri qegħdin jibqgħu tilgħin sena wara sena, l-interess qed jikber naturalment ix-xelta ta' courses li din nofru
qed tikber ukoll, jiġifieri l-possibilità li wieħed illum għandu xelta bħal din u jagħżel minn dawn it-tip ta' korsi hija kbira. Wieħed ukoll ma jistax jinsaw ukoll li qegħdin noffru anke courses li allura ikunu bżonn jużi anke biex tieħu kwalifika partikolari. Pereżempju għandna il-marittimu fejn inti biex inti tkun tista' ssuq biċċa tal-baħar trid iġġib il-liċenzja allura biex tgħaddi u ġġib il-liċenzja inti trid tirrikorri għand l-MCAS li jofrilek il-kors partikolari ter 24 sija biex iġġib il-liċenza għal-baħħara. Jeżistu mbagħad training oħrajn fejn jitlu anke sew anta karozzi jew kellha trakkijiet kbar li inti trid tieħu allura training partikolari fejn iva bil-fors tittamel dawk l-istudju biex inti tkun tista'. Dawn isiru fil-għodu, fil-għaxija? Il-maġġoranza tagħhom isiru fil-għaxija, ġifieri ħafna minnhom isiru wara 5 ta' fil-għaxija u anke ħafna drabi fis-6 ta' fil-għaxija iżda barra dawn it-tip anke ta' courses li qegħdin noffru hawnhekk wieħed ukoll irid jara li aħna wkoll bħala MCAS noffru courses insejħulhom il-bespoke. Fejn inti jkollok kumpaniji. Eżatt, li jkunu jixtiequ jagħmlu kors partikolari għal ħaddiema tagħhom, allura aħna wkoll nippreparawhom dawn it-tip ta' courses li huma individwali. Jiġifieri jekk jiena kumpanija għandi ben minnha 10 impjegati u nixtieq inħarriġhom fuq teknoloġija li qed tiżviluppa. U l-MCAS għandha l-laboratorji, eċetera, eċetera, jew l-għalliema li huma mħarġa, allura nista' nikri s-servizzi tal-MCAS u jkolli klassi ta' postalija. Ekku għazat, Karl, fil-fatt ikollna diversi kumpaniji fejn jistgħu din joffru servizz partikolari għandhom l-iżvilupp tagħhom anke li jinvestu fil-ħaddiema tagħhom billi joffrulhom dan it-tip ta' studio. Jkollhom anke kumpaniji li qatt ma kellhom pereżempju taħriġ partikolari. U dawn jippreferu li minflok anke jtuhom ħafna drabi anke żieda f'dan l-aspett jgħidu isma' aħna ntukhom it-training. Meraviglja kemm anke il-ħaddiema stess japprezzaw dan it-tip ta' xiswilu mhu ċertifikat bħal dak. Ċertifikat jiswa ħafna għalihom għal. Ġenti għandek il-ċertifikat huwa rikonoxxut mill-Malta Qualifications Framework li huwa importanti. Ħaġa staq tinsaqsi anke hawnhekk nistaq ninvolvi lil Miguel għaliex aħna bħala pajjiż kemm għandna ekonomija tajba ħafna xorta għandna l-problema ta' ħafna studenti jitilqu mill-iskola ta' età bikrija. Ġifieri kif appena jaqgħu 16 sena li xi jsibu jbik malajr mal-ewwel li morru hemm mbagħad il-qudiem iddispjaċihom għaliex irbagħad jekk iridu jerġgħu jistudjaw iridu jerġgħu jirkupraw dak iż-żmien mitluf. Però dawn il-courses ukoll jistgħu jgħinu lil dawk li diġà telqu u forsi jista' jħajjarhom jerġgħu jitlu lura mal-bankiet tal-iskola biex jerġgħu jiksbu dawk il-kwalifiċi li huma meħtieġa u xejn. Yes. U anke tgħid forsi anke nies li ridu qegħdin jaħdmu f'xi qasam u jdiblu xogħol tagħhom jistgħu jibqgħu jaħdmu fl-istess ħin jagħmlu dawn il-korsijiet fil-għaxija u jsibu xogħol differenti. Kemm inti taf nies li ħadu dawn tip ta' courses u kif qed imorru fihom? Ommi qiegħda f'kors minnhom taħdem għal-gvern ma dawk tieħu kors minnhom biex tkompleti tla' fil-kariga tagħha. Interessanti, interessanti. Li huwa interessanti wkoll hija il-ftuħ ta' dan l-MCAS li issa tista' bażikament l-MCAS jista' jkun parti integrali tas-suċċess tal-ekonomija ta' Malta. Għaliex fejn aħna għandna issa skills, il-nuqqas ta' skills huwa t-tieqa li jew il-bib li jista' jinfetaħ beraħ biex jagħti opportunità lil Maltin biex jimlew dak il-gap u tnaqqas l-ammont ta' baranin li jiġu jaħdmu għaw. Għax imma ħafna jikkritikaw għax għandna wis baranin deħlin imma huwa dak huwa inevitabbli, però dak il-nuqqas ta' ħaddiema bl skills jista' jiġi kif se tgħid refilled. Tifhem? Fil-fatt huwa eżatt kif qed tgħid inti Karl li llum il-ġurnata għandek madwar 6,800 student full-time l-MCAS li qegħdin jitħarġu fuq full-time courses, kif ukoll għandek madwar 4,000-5,000 studenti ieħor li qegħdin jattendu għal part-time courses. Naħseb il-popolazzjoni allura tal-MCAS, il-cohort tal-MCAS huwa pjuttost kbir. U għal-kemm għandna dawn in-numri xorta għad fadal il-bżonnijiet li l-industrija kemm jista' jkun inkomplu niftħu iżjed korsi saħjar u nagħtu opportunitajiet lin-nies biex jiżviluppaw aktar. Qegħdin noqorbu fis-stat ukoll li qed taħdem anke xi kultant forsi kontri na s-sistema fejn għandek illum li studenti qegħdin ikomplu jitħarġu jibqgħu tilajn u allura qegħdin nonqsu milli nsibu anke nies li jiqfu fl-aspetta tekniku. Jiġifieri għandek it-technicians, allura għandek anke kumpaniji li qed isibu anke
skills gaps għalihom dawn fejn għandek technicians li ma jsibux minħabba l-fatt li qed ikollna nies ikomplu bid-degrees bil-masters jibqgħu għaddejn. Firi dik huwa aspett anke li wieħed qed iħares. Jiena nemmen li hemm biżejjed nies hemm barra li forsi m'għandhomx dawn it-tip ta' kwalifika, m'għandhom jibżgħu xejn illum il-ġurnata t-tagħlim inbidel anke ftit, il-metodoloġiji jinbidlu. Waħda mill-isbaħ affarijiet li naħseb għandu hemm Kastija li l-korsijiet kollha prattikament li għandna huma prattiċi u hands-on. Għal min irid jidħol għalihom dawn? Fej applika? Hemm diversi modi, għandek il-mod li huwa online li inti tidħol shortcourses.mcas.edu.mt jew inkella tiġi hemmhekk ġewwa l-Students House stess fejn hemmhekk għandna uffiċċju li jilqa' dawn l-applikazzjonijiet. Il-ħinijiet huma mit-8 u nofs sa nofsija u mis-siegħa u nofs sa l-erba' ta' nofsinhar. Min issa jibqgħu sejrin prattikament sal-10 ta' Marzu. Fl-aħħar ġimgħa wkoll nestenduha sa s-seba'. Naraw il-website palissa il-direzzjoni tagħha il-website biex naraw fejn jistgħu jitlu n-nies u jirikorru għal dawn il-courses. Iva. Hemmhekk ukoll anke nagħtu il-ġranet anke meta se jkunu qegħdin isiru l-courses biex wieħed ikun jista' jippjana wkoll għall-finijiet tiegħu, mod speċjali jekk kif semma tajjeb li jista' jkollok impjieg allura inti trid tara meta tkun tista' tattendi għal dawn il-courses u niddentifikaw ukoll anke ġranet partikolari meta se jkun sa jibda. Aħna wieħed irid japprezzaw ukoll li għalkemm hemm dik il-ġurnata li hemm niżel hemmhekk, imma aħna nistennew li jkollna l-grupp adatt li nkunu nistgħu nibdew għaliex dan hemm courses li mhux ta' kemm tibda bit-tnejn jew bit-tlieta, trid tistenna anke n-nuru li jkollok li jkun pjuttost kohort tajjeb għalina li nistgħu nibdew. Ġifieri niftħu kwalinkwe kors ma tajjeb li wieħed ikollu l-possibilità li jistenna ftit ukoll sakemm nilħu l-għanijiet li noffru l-courses kollha. Miguel, lejra mhix għall-età. Lejra hija għal dak li llum l-istudent għandu fil-kumpless ta' l-MCAST jew kwalunkwe skola li hija għal studji avvanzati tajjeb, għaliex jiena bqajt immeravigljat għaliex forsi dawn l-affarijiet ħafna nies ma jafuhomx sakemm ma jkollhom studenti tal-età tiegħek li jibbenefikaw minn dawn l-affarijiet. Tantu hekk illi inti bħala kummissarju għall-kultura divertiment fih dan l-MCAST hemm daw l-affarijiet li kienu introdotti, per eżempju, l-estensjoni ta' servis tal-Wi-Fi u l-megabits li stajju użaw, skonti speċjali li tinnegozjaw intom bħala kunsil tal-istudenti mal-Kampanija Nazzjonali Air Malta. Spiega li ftit kif taħdem bil-sistema. Tal-Wi-Fi li ġara kanna 80 megabits per second u zidni ħberbajn nista' ġejna l 120. Kif ukoll zidna ħafna modems fejn nistgħu nsidu l-hotspots, modems antiki li kien hemm qabel kontratta mal-mita, affarijiet oħra qed nibdlu mal-modems iktar moderni ħalli jkunu jistgħu jsostnu kif għal-numru kbir ta' studenti li hemm fl-MCAST. U tal-Air Malta bħala studenti ovvjament budget limitat ħafna, allura provajna ngħidu anke forsi bħala safar u hekk għandhom 10% discount fuq is-safar li kollhom għal student. Għal student tal-MCAST. Ma' interessanti, ġifieri qed tabdu tinnegozjaw ma' dawn il-kumpaniji fisajm l-istudenti u takkwistaw dawn. Għandkom strategic partners, pereżempju mill-MITA, pereżempju, li hija l-Aġenzija Nazzjonali tal-Gvern għal provvista tal-IT. Ġifieri tinnegozjaw dirett magħhom. Interessanti. Grazie ħafna. Jiena nawguralkom dan għadhom ma' kursijiet li ħafna minnhom ħafna minn nies hemm barra ħadu gost jisimgħu dwar dan u żgur li u ċertissimu li se jkun hemm konkurrenza qawwija għal dawn il-courses. Mela, grazzi ħafna Stephen Vella, kap tal-Kulleġġ Tekniku, grazzi wkoll il-Miguel Taljana, Kummissarju Kultura Divertiment fil dan l-MCAST. Grazzi sinjuri. Mela, eba' magħna pawża 30 sekondi niġu lura u nitkellmu dwar il-futbol u l-kwistjoni dwar il-ġenituri li kollhom iħallsu kumpens biex joħorġu tfal tagħhom u jċaqluhom minn tim wieħed għal tim ieħor. Kontroversja għaddejja ġmiela. Eba' magħna. Jekk għandek proprjetà għall-kiri madwar il-gżejjer Maltin għall-Btala, u importanti li din tkun liċenzjata mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Kemm jekk qed tikri permezz ta' aġent tal-ivvjaġġar jew operaturi turistiċi u kemm jekk qed tirriklama fuq gazzetti jew fuq siti tal-internet, inti obbligat li ġġib il-liċenzja. Minħal oħra, jekk għandek proprjetà liċenzjata, tista' tgawdi minn diversi benefiċċji, fosthom tnaqqis fit-taxxa minn 35% għal 15%. Jekk inti qed tikri, għati semek billi tkun żgur li l-proprjetà tkun liċenzjata. Flimkien, nistgħu niżguraw li t-turizmu f'Malta jkompli jissaħħaħ fil-kwalità. OSS Orthopedic Sleep System. Offerti imbattibbli sal-aħħar ta' frar.
recliners motorizzati ta' kwalità superjuri, b'żewġ muturi kompluti bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Sodot motorizzati kompluti bis-saqqu tal-latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Kumdità assoluta. Saqqijiet matrimonjali ta' kwalità superjuri, aktar lussużi bi prezzijiet fenomenali, kif ukoll bed frames bi prezzijiet li ma jitwemmnux. Look at me, Tommy! Even here you have to bounce. Ċempelissa fuq 21347122 jew 3 għal Malta, 21561742 għal Għawdex, jew żur is-sit tagħna www.oss.com.mt. U tinsiex, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonna Tommaso. Siete set boy. Are you sleeping in the bed? Perfect comfort straight ahead. OSS. Comfort at its best. Imagine a casa inspired by imagination. Welcome to the show of the Flying Super Kids! Ready, set, go! From Berlin to Tokyo, come on, let's go! Welcome to our show! Ready, set, go! From New York to Cairo, welcome to our show! We're gonna fly high, come on, join us and touch the sky! Għaddu miħaj Mariza D'Amato għal-program Country Jamboree il-ħat fil-ħamsa neqsin 10 b'repetizzjoni il-ġimgħa fit-8 ta' filgħodu. Merbalura, tiretu l-axar parti tal-program Piazza għal-lejla. Kif konna dinnajdu għabel mamorna l-reklami, diskussjoni se taqa fuq il-tfal. Tfal li jgħabu l-futbol fil-nurseries u il-kwistjoni li għaddeja palissa per mesta petizjoni li għaddeja bl-iskop li jisiru tibdilit neċessari għal-mod kif meta t-tifel li jitrawem ġo nursery jiddeċidi li jibiddel klab. Għal-dastant, kif in-sistema għallum biex dan iseħ il-ġenituri, ovvjament għax it-tfal ma jistgħux, iridu jħallsu somma u somma tista' tkun anke sostanzjali biex isir dan it-transfer. U għal dastant hemm assoċjazzjoni li hija l-Malta Football Players Association magħrufa bħala l-MFPA li qed tagħmel din il-petizzjoni biex ir-regolamenti jinbidlu għaliex ovvjament ikun hemm problemi għat-trasferiment ta' tfal. Mela nilqa' miegħi lill-Karlo Mamu, Segretarju Ġenerali tal-MFPA, kif ukoll Stephen Saliba, Segretarju Ġenerali tal-Hamrun Spartans. Mela, ħanibdew minnaw. Karlo, din il-petizzjoni nibtet mill-fatt li kien hemm ħafna ġenituri li kif ġew biex iċħallu t-tfal tagħhom ġew iffaċċati b'kont biex iħallsu. Jiġu blokkati? Nsellem lill-telespettaturi. Din il-petizzjoni ddeċidejna li nagħmluha minħabba li f'dawn aħħar sit snin kemm ilha moqfa l-association tagħna kellna numru ta' complaints minn ġenituri minħabba t-tfal tagħhom ma jistgħux iċċaqilqu. Fil-verità regolamenti si poslaqas jippermettu lill-ġenituri jħallsu, imma jrid iħallas il-klabb ma min sejrin. Il-problema hija li t-tfal diġà jħallsu membership fee kull sena li aħna m'għandna xejn kontra dik il-membership fee, però biex jitilqu jekk ikunu għalqu 12-il sena, ma jistgħux jitilqu ta' 13 jew 14-il sena, ma jistgħu jitilqu biss ta' 15-il sena jekk titħallas dik li tissejjaħ nursery compensation. Nursery compensation hija ta' 300 euro fis-sena, mela tifel ta' 15 biex jitlaq minn mal-klabb trid titħallas is-somma ta' bejn 900 jew 1200 skont meta jagħlaq il-birthday. Ta' 13 jew 14 il-klabb jista' jitlob kemm irid. U hemmhekk fejn
Sfortunatament, mhux il-klabs kollha, anzi il-maġġoranza tal-klabs ma jagħmlux dan, però hemm ċertu forsi individwi li s-sistema tippermetti li jkun hemm abbuż. U anke jekk tifel forsi mhux tajjeb biex jilaq maners li meta jiġi biex jitlaq ikun hemm ikun mitluba somma sostanzjali. Fil-fatt fil-petizzjoni tgħidu li t-tfal li jilagħbu l-futbol f'Malta qed jiġu trattati bħala komoditajiet finanzjarji. Eħe, barra minnek din il-petizzjoni għanna s-sapport tal-Kummissarju ta' tfal li għalet ukoll li tfal mhux għalbeħ u kien hemm għandna s-sapport ukoll ta' klabb mill-MFA ta' Swi United li qalu li din hija skjavitu tat-tfal. Nixtieq ngħid ukoll li ħafna nurseries jagħmlu sagrifiċċji kbar u ħafna individwi jagħmlu sagrifiċċji kbar u jaħdmu b'mod volontarju għan-nurseries. Aħna li nixtiequ huwa li ikun hemm sistema fejn in-nurseries jitħallsu tal-kost li jiġihom biex jitrenjaw it-tifel, jiġifieri l-ispiża tal-coaches, l-ispiża tal-grounds. Dak il-kost huma jikkaverjawh billi jkun hemm membership fee li il-problema hija biex nikkwantifikawha minħabba l-fatt li forsi nursery jkollha numru ta' coaches u nursery oħra jkollha coach wieħed, jiġifieri l-kost tagħhom huwa differenti, u li nsibu soluzzjoni li tkun ġusta kemm għan-nurseries u kemm għat-tfal. U neliminaw il-possibilità li jkun hemm abbuż mis-sistema. Mela, għan daħal il-Stephen Saliba f'din il-diskussjoni, jutti pala klab, il-Hamrun Spartans, ovvijament, għax fismod t-istat t-tkellem, kif tħarsu leja din il-kustjoni? Ovvijament, għana fena, għawek għet nitkellmu fuq tfal, ġivir l-interessi ta' tfal, għatan jo kost jiġu l-ewel qabel kollox, ġivir għana marju lebda mod li tfal ikunu voluti f'di ċirku, pero jgħad jgħan jgħan sistema li jgħat evolvi minn 1982 law. Niftakru li għam referenzi għal-għan kallu li għahna minn 1982 il-klabs dew jiffurmaw, minn klabs jiffurmaw l-UTFA u minnam sal-lum evolvijiet għal dik li. Ovvjament, iż-żmien inbidel u r-requirements inbidlu. Ġifri f'da snin kollha in-nurses kollha eġevulaw it-tfal billi da qabel ġew formati l-youth nurses qabel it-tfal kienu jibu wara fi triq. Ġifieri daw kien hemm input lej is-soċjetà li pratikament daw qed ikunu estensjoni tal-iskejjel għax da pratikament l-ewlieni tan-nursery huwa li tressa iktar it-tfal lej il-futbol u tiżviluppalhom il-karattru tagħhom permezz tal-isports biex adapitada jkunu iktar ċittadini maturi. Issa ovvjament iż-żmien evolva da bħal meta kien salarju ta' plejer 20 sena ilu mhux salarju ta' plejer tissa u l-istess ħaġa inti biex tirranja nersi għandek ammont ta' finanzjament. Sfortunatament li faċli ssolvija d-soluzzjoni tajt isma' plejer jista' jitlaq kif ġipu laħ, imma ovvjament ma tistax għax ir-raġuni llum l-obbligi, pereżempju minn l-obbligi li hemm li anke l-kwalità ta' coaches iridu jkunu liċenzjatu ta' ċertu kwalità, mela għandu għandek ċertu spejjes. Il-faċilitajiet fejn jitrenjaw il-plejers, mela l-plejer trid tipproċi l-faċilitajiet illum kulħadd jitrenja fuq it-terf. Bid-dawl, eżattament. Għandek it-transport, pereżempju għandek sa 12 jiġu organizzati tournaments trid toħolhom trid twassalhom u għandek ir-responsabilità li tindukra l-datfall li ma jiġrilhom xejn. Issa l-problema qiegħda hawnhekk illum ġa l-nurses qegħdin struggling for survival, sakemm fis-sens għax inti għandek l-ispejjeż li huma korrenti għandek biex tirranja l-premises. Eżattament għandek il-kids, għandek imbagħad għandek mhux il-membri tal-kumitat biss, għandek il-helpers li jħodulek sipilgerijiet, għandek affost kbir. Issa meta inti għandek introjtu, sakemm tuża ħtajjeb dak l-introjtu huwa kontrollat, hemmhekk mhix problema. Il-problema tiġi meta jinqabżu l-parametri u kulħadd jimxi għar-rasu. U hemm fejn tqum problema. Eżattament, għax jiena Karlo semma ammont ta' nies, jiena daw qatt ma ġew quddiemi dal-każ, jien nista' nitkellem il-każ tagħna li dejjem intlaqa' soluzzjoni fejn kien hemm dal-każ. Għax inti jekk għandek plejer, pereżempju, llum qiegħed ma' nersi tagħna u da sejjer biex ma nsemmix timar. Sejjer għawdex. Da sejjer għawdex, hemm raġuni wkoll tal-loġistika, ġifieri hemm ħafna fatturi fi xitlu fiha. Issa mbagħad ovvjament min qari jiġidu u jżomm l-affarijiet kif huma u min jipprova jasal għall-kompromiss. U għalhekk huwa importanti li permezz ta' dil-petizzjoni sempliċement mhux kemm ngħidua, irridu alternattiva liha. Ejja nagħmlu hekk, imma in return sa nagħmlu. Ippoġġu bil-qiegħda l-stakeholders kollha konċernati u finalment instab soluzzjoni. Karlo, inti semmejt illi tfittxija għal soluzzjoni permezz ta' din. Ma soluzzjoni hija faċli? Taraw, pereżempju, għandkom riċetta għal soluzzjoni? Aħe għandna option. U mhux aħna ħriġna biha, jiġifieri tkellimna ma' żewġ tliet klabs u qalulna s-sistema li jaħdmu bija huma, jiġifieri il-membership fee, għax tajjeb li ngħidu li l-membership fee li titħallas kull sena, hawn nurseries li l-membership fee hija baxxa. Hija baxxa li tista' tkun pereżempju 100 euros li meta tqis li plejer qed jitrenja dartej fil-ġimgħa, żgur li l-klabb jiġi jiswih iktar, hawn nurseries iżommu 400 euros.
l-imbat emmek, tista' tgħid qed ikopru l-kost kollha jekk mhux qed jagħmlu xi forma ta' profitt, imma good luck to them jekk hemm ġenituri li lesti jħallsu dak l-ammont u li jibgħatu tfal tagħhom, bażla tagħhom, bażla tal-ġenitur, good luck to them. Is-soluzzjoni fl-opinjoni tagħna hija li jekk aħna ħanikkwantifikaw li tifel jiswa lill-nursery f'sena 300 euros u l-membership fee li jħallsu hija 100 euros fl-aħħar tas-season mhux matul is-season. Ma jistax jitlaq it-tifel matul is-season għax inti ovvjament fl-aħħar tas-season iħallas dik id-differenza bejn il-membership fee li jkun ħallas u dak l-ammont li ġi kwantifikat li jiswa dak it-tifel lin-nursery. U hemmhekk ma jkun hemmx, ma jistax ikun hemm abbuż għax hemm ammont fiss li jista' jitħallas, ma jistax jiġi individu f'nursery u jgħid isma' inti trid titlaq mhux problema, tuna 3,000 euro kif kellna każ si ġara. Jew inti trid titlaq li aħna ma rridux titlaq, imma jekk it-tifel mhux qed jilgħab mhux problema jistenna sa s-sena d-dieħla jikber u jilgħab is-sena d-dieħla. Daw mhux affarijiet. Issa kif qal Stephen ħafna drabi jinstab kompromess, però jkun hemm dawk l-okkażjonijiet fejn ma jinstabx kompromess u jiġri ħansemmi każ ieħor pereżempju kien hemm tifel li mhux tajjeb biex jilgħab ma' nursery A u x'taq imur ma' nursery B li hija nursery ftit iżgħar imma t-tifel ħajkollu ċans jilgħab. Nursery A, il-ġenitur qallu isma aħna rridu pereżempju 300 euros. Il-ġenitur marant nursery B qallu isma 300 euros. Nursery B qaltu isma qaltu aħna ma nistgħux inħarsu 300 euros, però t-tifel jekk ħajġi ma għandu ċans iktar jilgħab. Ir-regola ma jippermettux sippos il-ġenitur li jħallas, però inti jekk ħajkollok it-tifel tiegħek u qed jgħidlek il-klabb isma' jrid 300 euros. Ħajkollu l-ġenituri daħal idej fil-but 300 euros joħodhom u jibgħatu on loan biex imbagħad is-sena ta' wara jerġa' jmur jisir ta' klabb. Jiġri apparti minn hekk fuq li semmejt l-ewwel inti jekk il-plejer ikun tajjeb u jittieħed minn klabb, dak hemm kumpens ieħor. Apparti mhux nursery compensation, dak huwa training compensation. Jekk dan il-plejer huwa tajjeb tant li meta ħajkber ħajfirma l-ewwel kuntratt tiegħu. Hemm ammont li jista' jħallaq li jista' jlaħħaq 22,500 ta' dan il-plejer u dak kien għadu s-sena l-oħra. 22,500? 500 tal-li meta jiffirma l-ewwel kuntratt u jittieħed dak l-ammont bejn il-klabs li dan il-plejer trenja magħhom bejn 12 u 21. Jiġifieri ovvjament 22,500 jinqasmu bejn dawk il-klabs kollha li trenja magħhom f'dawk id-disa' snin. Jiġifieri jekk ikun plejer tajjeb hemm kumpens ieħor li jitħallas lil klabs ukoll. Kif tħalli se jgħidilbiċ? Le, din hija xi ħaġa li qed teżisti barra, sempliċement ġiet introdotta riċentament is-sena oħra parti mir-riforma li għamlet l-MFA biex tintroduċiha. L-unika ħaġa li hemm li wieħed qed irid jiddiskuti hija sempliċement li inti wieħed mill-oġġettivi ta' kull nersi hija li inti teduka l-itfal tiegħek biex daw jagħmlu l-grad għal ma-senior team. Issa dan inti tkun ilek tindokra dat tifen li sfortunatament ikollok tażel għax il-kwalitajiet f'kollox jeżistu, ġifier għandek tfalli promettu u tfalli huma qas jippromettu. Allura, ovvjament dawk li qed jura jippromettu inti trid tagħmel biex iżommhom iktar miegħek. Issa jekk inti m'hemm xi forma ta' detriment u sempliċement dgħajja liġi libera da meta jrid jaqbad u jitlaq, hemmhekk fejn tidħol il-problema. Għax allura jista' jkun li jinħalaq determent li finalment inti tgħid you worth it li kolli nursery meta naf li m'għandix ċans li finalment meta t-tifel jispiċċa t-termu tiegħu, jispiċċa mat-tim tiegħu, jmur maħad ieħor, jomur fuq is-suq. U nagħmel l-istess ħaġa nieħu tfal ma' nersi soħra biex jilabu ma' senior team tiegħek. U d-diskussjoni qiegħda hemmhekk li inti trid ma trix dak kollu li nbena f'35 sena kif tajt iġġi tagħmlu f'jeopardization li inti sa jsiru l qudiem. Allora u video illi tellaw il-Football Players Association rigward din il-petizzjoni huwa bl-Ingliż imma jinftiehem għal xuwa animat, ħanaraw. Did you know that children playing football in Malta are treated as financial commodities? What do I mean, you ask? In simple terms, a child cannot play with any nursery, even if he is unhappy or he is not playing. In other words, a child is the club's property. Freedom comes at a price, literally. The sum is usually paid by parents, and most often it reaches into the thousands. This is called nursery compensation fee. Not to be confused with training compensation fee or membership fee. While the MFA statute regulates transfers made at the ages of 15 and 19 with a fixed sum of 300 euros per year, transfers made between the ages of 12 and 14 and the ages between 16 and 18 are at the discretion of the club. Yes, that's right, the club can ask for any sum. This exploitation must stop. Our children are not for sale.
For the past years, MFPA has met up with numerous parents desperate for a solution to this. Just recently, the parent of a 14-year-old were told they needed to pay 3,500 euros for their son to be able to move to another club. In another case, the parents of a 15-year-old had to fork out 1,200 euros for the same reason, over and above the 290 euros annual membership fee and 180 euro annual kit fee. There's only one plausible solution. Nursery compensation fee must be complete. Mela, hemmhekk il-servizz li kellna rigward din il-petizzjoni. Fiex waqt qed issa il-petizzjoni? Il-petizzjoni ffirmawha fuq minn 2000 persuna, ressaqni qudiem il-Prim Ministru fil-ġimgħat li għaddejjin, ħankun qed irresuha qudiem il-Kap tal-Oppożizzjoni u nippreżentawha lill-MPs kollha, apparti minn hekk ħankun qed nibatuha lill-Unjoni Ewropea wkoll biex intervjeni biex naraw kif jista' jgħin f'din il-petizzjoni. Intom il-ħata għakom kif għatri? Fil-ġimgħat li ġejjin għandna meeting ukoll mal-MFA u mal-clubs u ħankunu proprju qed niddiskutu n-nursery compensation kif nistgħu nsibu soluzzjonijiet biex nimprovjaw is-sistema. Aħna maħniex kontra li ninstab somma sa soluzzjoni fuq il-biċċa xogħol, però la semma n-numru aħna nfakru li reġistrati nersi sa madwar 39. Sewa. Issa jekk daw bejnietom koll għandhom mistudenti qed nitkellmu ġa fuq 4,000, daw l-2000 firma ma ġewx kun naħseb kollha minn nies li qegħdin fin-nersi. Hija sempliċiment hija spread wide għax di ġiet issa xi ħaġa nazzjonali u qed impenġu ammo xenarju li jista' jkun il-perċentaġġ li qgħu taħt dak il-kriterja mhux ir-realtà ta' dak li huwa x'jiena kif ikolli wieħed u tnejja, ma nħux pjaċir. Eżattament, imma qed nitkellmu ma naf kif jiġru, jien nista' nifirma petizzjoni skont kif hemm waslandi. Ġifieri inti tara r-realtà kif inhi, din hija hekk qed tinvolvi erba' minn nies, ħamsa minn nies, għaxra minn nies li tara l-perċentwal li ntlaqtu biha del biċċa xogħol. Għax mhux fair nagħmluha issa qed tiġri kullhom kien fuq kollha. Ma l-kunċett huwa t-tfal, it-tfal li huma l-problema li jitlu fi problema u jista' jkun it-tifel tiegħi, jista' jkun it-tifel ta' ħabib tiegħi. Jiena taf l-indurizzjoni t-tfal m'għandhomx jitlu fi għandak instab soluzzjoni għax l-ebda tifel ma jitkellem minnha di, imma trid toqgħod fil-konfini ta' kif tiġi indirizzata. Il-pożittiv huwa li anke Stephen qed jgħid li isma' hemm lok ta' improvement fis-sistema. Jiġri qed naqblu li s-sistema mhijiex perfetta u aħna dak lan tagħna li nimpruvjaw is-sistema u nsibu soluzzjoni biex in-nurseries il-flus li joħorġu biex jitrenjaw l-itfal biex jipprovdu l-faċilitajiet l-itfal, dak l-ammont jiġi kopert mit-tifel mill-ġenituri ta' tfal u mhux qed ngħidu isma' it-tifel meta jrid jitlaq u ma jħallas membership fi u jista' jitlaq meta jrid ma' klabb ieħor. Mhux dak lan kif diġà qed nafu li hemm ħafna nies li jagħmlu sagrifiċċji kbar għan nurseries, nafu li jintefqu ħafna flus minn nurseries, però jridu neliminaw l-abbuż. Allura, żgur li naħsbu li s-sistema għandha l-ok tampu. L-MFA komunikat li l-kom diġa l-intenzjoniet taħħa, jek mi rissej zbal l-Viċi-Presidenti ġdijt kien diġa għal li beħsibu jindirizza l-kwistjoni. Fatt għalek għan il-taqaw f-Marzu, għedha fuq l-agenda tal-meeting li jmiss, għan għalija 17 Marzu, ġifiri ġimata joħra. Uħan nibdew nid-diskutu għaj, ġifiri nemmen li ovvijament nkunu il-fuq minna xar minnis b'dan il-board, kullħat b'opinjoni tijaw, għajkun emmi rappresentanti tal-klabs u koll, uħan nibda diskussjoni, ġifiri uħa xaġa pozittif, lajm diskussjoni, diġa għaniprofaw nsibu soluzzjoni. Biex nikonkludi, għani l-ħolob għajtli. Biex nkunu ċar l-obġettif li jassa jgħedha ġem minna ta' kullħat. Kompromess li għawdi u ma jbati ħat. Biex nikonkludi, għani t-kelmu fuq l-ħamlu Spartans. Tal-istaġun? Tal-istaġun għana naħseb wasalna l-obġettivi tagħna, aħna niftakru t-lestinilu konna fis-second division, edin premjen, u l-iskop tagħna kien li nibqgħu f'nofs l-istaġun u nikkonsolidaw ruħna hemmhekk. Issa naddiħla nipprovaw nirranġaw fuq dak li għamilna. Interessanti, l-għawmin ta' support tal-Hamrun Spartans. Jerġa' jara t-tim tiegħu lura. L-Hamrun fil-fatt anka aktar għall-attendenza fil-gram fuq il-lobbiet tal-Hamrun, l-attendenza terġa' tikber. Imma dan huwa wieħed mill-sinonimu li marbut mal-Hamrun is-support tal-Hamrun. Li hemm tajjeb li kif jiċċaqlaq is-support tal-Hamrun anke klabb żoħra bironija kontra l-Hamrun. U dak li għamisha bih il-futbol finalment. Ekku. Mela, sinjuri, nirringrazzja lil Karlo Mamo, segretarju ġenerali tal-MFPA u Stephen Saliba, segretarju ġenerali tal-Hamrun Spartans ta' din id-diskussjoni vera interessanti u nittama li tinstab soluzzjoni għal din il-kwistjoni u anzi nikkongratulakom għal mod matur ħafna li ddiskutejtu din it-tema anki jekk ċertu momenti jista' jkun hemm ovvjament għax titkellmu dwar it-tfal li jista' jkunu ħafna sensittivi. Aħna nġeddu l-appuntament tagħna għal għada fi 6:30 ovvjament minn ftit ieħor One News u mbagħad ikollna iktar programmi fuq One. Ibqgħu magħna aħna niltaqgħu għada. Sahit.